Nilqawkom għal programmi ta' Malti Kulturali. Kull ġimgħa din iltaqgħu ma' nies differenti niddiskutu suġġetti interessanti ħafna fuq postijiet il mhumiex daqshekk magħrufa iżda huma teżori u ta' valur kbir. Illum ma naf l-istudju lil Mario Coleiro fejn miegħu ħankunu qegħdin niddiskutu il-Kappella tal-Madonna tal-Grazzja u kif tinstab fil-raħal ta' Ħażebbuġ. Grazzi Mario ta' naqgħod miegħi fl-istudju kif qed tħossek illum. Tajjeb, nsellem lilek u dak kollha li qegħdin segwuna. Mela, kif bdiet il-kappella? Oriġinalment hemmhekk f'dak il-post kien hemm kappella qadim iktar minn dik li naraw illum. Kien hemm knisja dedikata għall-Unzjata. Però mbagħad fl-1680 inbniet il-knisja li naraw illum, dedikata lill-Madonna tal-Grazzja. Kellha xi użi ieħor matul iż-żmien tal-kappella apparti li kienet posta talb? Nafu li fi żmien il-gwerra, pereżempju, kienet tintuża bħala refuġju. Kien hemm ħafna nies minn daw li ġew refuġjati min-naħa tal-Port il-Kbir u jingħad li kien hemm familja mill-isla jgħixu ġo fiha. U mbagħad kien hemm żmien meta kienu jużaw anke biex iqassmu l-affarijiet tal-ikel minnha fi żmien il-gwerra. Ġifieri kienu jmorru hemmhekk jisu bħala shelter daw ma kellhom id-dar tagħhom ġo l-isla kienet iġġarfet, allura ġew joqogħdu Ħażebbuġ u kienu użaw il-knisja bħala dar tagħhom. U wara dan l-avveniment, kif reġgħet ħaġet il-ħajja il-kappella tal-Madonna? Kien hemm xi nies mill-viċinanzi, inkluż nies li għadhom jieħdu ħsieba sal-ġurnata tal-lum familjari tagħhom li ddeċidew li jerġgħu jagħtu ħajja lill-knisja u jerġgħu jibdew jużawha għal funzjoni proprja tagħha ta' knisja iktar milli bħala maħżen. Grazzi, issa ħansegwu l-feature, ibqgħu magħna, ħanaraw kif xi proġetti li jagħmlu fil-Kappella tal-Madonna tal-Grazzja u nkomplu d-diskussjoni tagħna wara l-feature. Il-komunità tal-Grazzja hija waħda attiva u fil-kappella bażikament nagħmlu attivitajiet matul is-sena kollha. Apparti li għandna komunità li tkompli magħna għandna wkoll grupp ta' żgħażagħ fil-Kappella tal-Grazzja illi daw dejjem għaddejjin jekk festa jekk f'tindif kollox. Bażikament dejjem nippruvaw naraw kif ħanaqdu l-komunità. Aħna l-Kappella tal-Grazzja għandna neħdu ħsiebha għal dan l-aħħar 4 ġenerazzjonijiet. Kien reġa' fetaħħa l-Bużnannu tiegħi fis-sittinijiet flimkien ma' Don Giuseppe Caruana fejn kienet tintuża biex jitqasmu l-provvisti wara l-gwerra. Diversi proġetti ta' restawr li wattaqna dan iż-żmien kien ir-restawr tal-faċċata li sar fl-2001, ir-restawr tal-istatwa ta' barra li sar fl-2019 u riċentament għadna kif irrestawrajna saqaf tal-kappella fejn neħħejna ż-żebba l-antika u ħallejniha fuq il-ġebla. Ma ġenb il-kappella għandna wkoll iċ-ċentru illi matul is-sena dejjem ikun qed jintuża. L-iżjed li nużaw huwa biex nerfgħu l-affarijiet tal-festa, kif ukoll nagħmlu xogħlijiet tal-festa u fi żmien il-ġimgħa l-kbira nużaw ukoll biex isir il-wirja ġo fih. Nistgħu ngħidu li ċ-ċentru sar parti mill-qalb ta' din il-komunità wkoll għaliex anke s-sala tinkera għal parties u hekk jiġifieri anke l-avvenimenti jisom tal-familja wkoll jistgħu jgħixuhom f'din il-kappella. Dak kien il-feature fuq il-Kappella tal-Madonna tal-Grazzja. Fil-feature rajna kif ċertu proġetti li jsiru matul is-sena u bħal kif semmejna qabel
il-feature ma naf l-Sudan il-Mario Calleiro din niddiskutu il-Kappella tal-Madonna tal-Grazzja. Mela, inti personalment inti ġi li żort il-kappella jew xi attivitajiet li jsiru bħal-festa u l-werijiet? Iva, dika mek issir festa ħelwa tal-Madonna tal-Grazzja, allura jiena nħobb immur nara dawn il-festi li jisiru f'daw il-knejjes iż-żar, anka biċċiet minnhom ikunu knejjes rurali. U meta tara komunità madwara, kemm ħażebbuġ huwa magħruf għall-festa ta' San Filip, però għandu dal-komunitajiet żgħar li mbagħad jagħmlu dat tip ta' festi f'daw il-knejjes li għandhom inferxin mar-raħal. Bħal kif rajna fil-feature, semma li jkun hemm għandna hemm sessjoni ta' żgħażagħ li jieħdu ħsieb l-immaġnidija xi ħaġa fis-sens tajba ħafna x'importanti li jkun hemm grupp li jibqa' jieħu ħsieb u hekk. Iva, bħala knisja taqdil il-komunità ta' madwara. Allura iffurmat kif qalu tajjeb fil-feature, iffurmat anka komunità li jużaw is-servizzi tal-knisja u anka jużaw lilha bħala post fejn jintaqgħu. Eżatt, u apparti l-festa is-sala tintuża wkoll biex tinkella naħseb minn xi minn nies u bil-residenti għall-attivitajiet. Bħalma semma fil-feature nistgħu naraw li hemm ħafna ħidma f'din il-kappella. Taħseb li ħajgawdu għal ġenerazzjonijiet oħra fil-futur? Meta tara li għandek pereżempju familja li għal 5 ġenerazzjonijiet ilhom jieħdu ħsieb din il-knisja, tinduna kebbu tajjeb li ikollok dil-komunità, però fil-każ ta' di għandek il-komunità madwara żgur li n-nies għall-qalbhom li l-knisja tiffunzjona, allura isibuha ta' servizz u żgur se jaraw li tiqpa' hekk. Eżatt, u l-kappella tinsab f'qalb id-djar, allura jisu u f'istat tajjeb ħafna wkoll. Fil-fatt jien parti jien ngħix kważi ħdej dik il-kappella ġifieri u nagħmel parti minn tas-sezzjoni żgħażagħ. Allura kull sena nmur il-festa temmek ġifieri nista' ngħid li għandna festa sabiħa tipo. Dil-kappella x'differenza għax nafu li hemm iktar kappelli f'Ħażebbuġ. Jisa x'tindika li din hija l-Kappella tal-Grazzja x'hemm uniku minnha? Le, bħala knisja kienet differenti meta mbniet x'tbun għattart li kien l-arkitett tagħha bnija mbagħad ftit wara t-tifel tiegħu kien bni l-faċċata l-Andallum għandha faċċata għalkemm hija ta' knisja żgħira però faċċata imponenti. Però naħseb jiena l-iktar ħaġa li tattira n-nies u turi li hija dedikata għall-Madonna, skużawni, il-Madonna tal-Grazzja hija l-fatt li hemm l-istatwa tal-Madonna viċin. Dik l-istatwa tal-ġebel li qabel kienet faċċata tal-knisja u mbagħad għamluha bis-swit il-bieb. Hija indikazzjoni tajba li hemmhekk issir il-festa tal-Madonna tal-Grazzja. Eżatt, u sabi ħafna li jirrestawraw tipo jibqa' tingħata l-ħajja. Ir-restawr importanti f'postijiet bħal dawn għax iżommhom fi stat tajjeb ħafna. U l-kappella wkoll tinfetaħ għal quddies il-maġanka matul il-ġimgħa tal-festa li jilqaw in-nies. Siru l-funzjonijiet fiha tal-festa u l-quddies b'mod regolari, allura tkun qed taqdi iktar lin-nies tal-viċin. Eżatt. U din il-festa, eżempju, di festa żgħira ħafna. Importanti li daw il-festi żgħar daw il-kappelli żgħar inkunu nafu bihom ġifieri f'qalb. Iżgur, daw importanti ħafna dal-festi żgħar, speċjalment f'dawn il-knejjes żgħar li mhumiex il-parroċċa. Għax ħafna minnhom jirrappreżentaw festi iktar antiki. Għalkemm bħala festa mhux se tħallata mal-festa ta' San Filip li ssir f'Ħażebbuġ, imma huma festi li prattikament huma festi tradizzjonali ħafna li huma tal-komunità u nafu li Ħażebbuġ qabel ifforma raħal kif inhu llum kien maqsum f'ħafna rħula żgħar. Allura daw il-knejjes kollha jirrappreżentaw il dawk l-irħula żgħar li mbagħad f'daqqa waħda saru raħal wieħed li llum il-ġurnata nsejħulu Ħażebbuġ. Grazzi Mario ta' naqgħod miegħi fl-istudio u grazzi lilkom tal-li segwejtuna naqdu magħna il-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor ta' Malti Kulturali.